Il-ħadd it-tajjeb. Illum 3 ta' Marzu, it-tielet ħadd ta' Randan, nilqakom għal din il-quddiesa mill-Knisja Parrokjali ta' San Giuseppe fil-Kalkara, immexxija mill-Arċisqof Charles Scicluna. Jikkonċelebra il-Kappillan Dun Brian Gelance. Isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. Skużawni għax illum naqra maħnuq, mhux għax mort xi logħba tal-futbol u skurjajna ħafna, imma dawn l-affarijiet jiġru. Ħaġa sabiħa li fil-bidu tax-xahar ta' Marzu qiegħed niċċelebra dan il-jum tal-ħadd fir-Randan, it-tielet ħadd fir-Randan, din il-parroċċa żgħira dedikata lil San Giuseppe. Aħna il-Maltin u l-Awċin narfu, mhux saħna, il-Marzu bħala ix-xahar ta' San Giuseppe, imma anke tal-Unzjata, ta' tant festi kbar għalina. Dan huwa xahar partikolari ħafna lina din is-sena għaliex fit-tmiemu fil-31 ta' Marzu niċċelebraw il-festa tal-Għid il-Kbir, ċivilment ukoll niċċelebraw il-festa tal-Ħelsien. Imma huwa xahar importanti ħafna lina din is-sena għaliex fih niċċelebraw il-festi kbar ta' San Giuseppe, imma mbagħad nibdew bil-ġimgħa mqazza għadda d-Duluri, il-ġimgħa mqazza u l-Għid il-Kbir. Fil-bidu tal-Qudiesa naħwa ejjew nippreparaw ruħna biex nilqgħu il-ħnina ta' Alla ġewwa fina. Ġesu fil-Vanġelu
kif ngħidu aħna l-Maltin taqbiżlu ftit, mbagħad nitkellmu fuq għadi. Għax il-ħerqa tiegħu hija li jnaddafna tajjeb minn ġewwa. Imma irridu nħalluh għax ma jagħmel xejn bil-fors. Il-ħnina tiegħu tinżel fil-qlub tagħna u tippurifikana. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaffrinna l-nubitna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla kull ħnina u tjiba ġejja minnek. Inti wrejtna l-sawm u t-talb u loti ta' karità lil foqra jatuna l-qawwa kontra dnub. Ħares fi tjiba tiegħek lejn din l-istqarrija umli taħtijietna biex aħna l-kuxjenza tagħna ittaqqalna ikollna dejjem il-għajnuna tal-ħnina tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Eżodu. F'dak iż-żmien Alla tkellem u qal dan kollu lill-poplu. Jiena u l-mulej Alla tiegħek li ħriġtek mill-art tal-Eġittu, minn dar il-jasar. Ma jkollokx Alla toħra għajri. La tagħmilx għalik surijiet minn quxa u ebda ġbija ta' ebda ħaġa li hemm fil-għoli tas-sema, jew isfel fl-art, jew fil-baħar taħt l-art. La tmilx qudiemhom, la tadurhomx għaliex jiena u l-mulej Alla tiegħek, Alla għajjur li impatti l-ħażen tal-missirijiet fuq l-ulied sat-tielet u r-raba' ġenerazzjoni lil dawk li jogħboduni. Imma ngħader sal-1000 nisel lil min iħobbni u jżomm il-kmandamenti tiegħi. La semmix l-isem tal-mulej Alla tiegħek fix-xejn, għaliex lil min isemmi l-isem tiegħu fix-xejn, il-mulej ma jħallix bla kastik. Ftakar f'jum is-sibt u qazzu. 6 ijiem taħdem u tagħmel kull ma għandek tagħmel, imma s-seba' jum u jum il-mistrieħ fġieħ il-mulej Alla tiegħek. Dan il-jum ma tagħmel ebda xogħol int, ibnek u l-qaddejja tiegħek u bejjem tiegħek u l-barrani li jkun ġewwa bwiebek. Għax f'6 ijiem il-mulej għamel is-smawiet u l-art, il-baħar u kull ma hemm fihom u strieħ fis-seba' jum. Għalhekk il-mulej bierek is-seba' jum u qazzu. Weġġaħ lil missierek u lil ommok sabiex jitkatru jiemek fuq l-art li l-mulej Alla tiegħek jagħtik. La toqtolx, la tagħmilx adulterju, la tisraqx, la tagħtix xhieda giddieba kontra għajrek, la tixtieqx dar għajrek, la tixtieqx il-mara ta' għajrek, il-qaddej jew il-qaddejja tiegħu, l-oġol jew il-ħmar tiegħu u xejn minn kull ma għandu għajrek. Il-kelma tal-mulej irroddu ħajr lil Alla. Mulej, int għandek il-kliem tal-ħajja ta' dejjem, flimkien. Mulej, int għandek il-kliem tal-ħajja ta' dejjem. Il-liġi tal-mulej perfetta u tagħti l-ħajja. Ix-xhieda tal-mulej jisewwa u tgħallem lil min ma jafx. Flimkien. Mulej, int għandek il-kliem tal-ħajja ta' dejjem. Il-preċetti tal-mulej dritti u jferħu l-qalb. Il-kmandament tal-mulej safi u jdawwa l-għajnej. Flimkien. Mulej, int għandek il-kliem tal-ħajja ta' dejjem. Il-biża' tal-mulej sinċir u jibqa' dejjem. Il-ġudizzji tal-mulej sewwa u msettqal għal kollox. Flimkien. Mulej, int għandek il-kliem tal-ħajja ta' dejjem. Huma eżes mid-debb l-aktar fin, oħla mill-lasel u mill-qtar tax-xhieda. Flimkien. Mulej, int għandek il-kliem tal-ħajja ta' dejjem.
Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawl Apostlu lil Korintin. Ħuti, il-Luti tolbu s-sinjali u l-Griegi jfittxu l-erf, imma aħna nċandru l-Kristu msallab, skandlu għal-Lut u bluwa għal-Griegi. Iżda għal dawk li huma msejħin, sew Lut, sew Griegi. Kristu huwa l-qawwa ta' Alla u l-erf ta' Alla, għax il-bluwa ta' Alla hija għarfa iktar mill-bnedmin u d-djufija ta' Alla hija aqwa mill-bnedmin. Il-kelma tal-mulej, irrodu ħajr l-Alla. Dinja li tali l-ibnu l-waħdini biex kull min jemmen fih ikollu l-ħajja ta' dejjem. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Kien qorob lejl tal-Lut u Ġesu tela Ġerusalemm. Fit-tempju sab min qiegħed ibih barrin, naċ u ħamjem u min kien bil-qiegħda isarra fil-flus. Għamel sawl bil-ħbula u keċċihom il-koll il-barra mit-tempju, bin-naċ u l-barrin tagħhom. Xeret il-flus ta' dawk li kienu jsarfu u qalbilhom li mwejjed. U lill-bejjija tal-ħamiem qalilhom: warbu dawn minn hawn u dar missieri tagħmluhiex dar tan-negozju. Id-dixxipli ftakru f'dak li kien hemm miktub fl-Iskrittura: il-ħeġġa għal darek fnietni. Imbagħad il-lub qabdu qalulu: x'sinjal se turina li inti tista' tagħmel dan? Ġesu weġibhom: ħottu dan it-tempju u fi 3 ijiem jien nerġa' ntellgħu. Għalhekk il-Lut qalulu: dan it-tempju ħa 46 sena biex inbena u insettellgħu fi 3 ijiem. Iżda hu tkellem fuq it-tempju tal-ġisem tiegħu. Meta mbagħad qam mill-imwiet id-dixxipli tiegħu ftakru f'dak li kien qal u hemmnu fl-Iskrittura u fil-kliem li kien qal Ġesu. Waqt li kien Ġerusalemm għall-festa tal-Għid, kien hemm ħafna li jemmnu f'ismu billi raw is-sinjali li kien għamel. Imma Ġesu min-naħa tiegħu ma kienx jafda fihom, għax hu kien jaf li kulħadd ma kellux bżonn min jagħtih xhieda fuq il-bniedem, għax hu stess kien jaf xem fil-bniedem. Il-kelma tal-mulej tifhir. L-episodju li għadna kemm smajna huwa episodju tant importanti fil-ħajja ta' Ġesu li nsibuh fl-4 Vanġeli, mhux kollox insibu fl-4 Vanġeli, ma hemm ċerti affarijiet bħal mewt ta' Ġesu l-qgħu minn tiegħu mill-imwiet li huma tant importanti li nsibuhom fil-Vanġelu ta' San Mattew, ta' San Mark, ta' San Luqa u ta' San Ġwan. Din is-silta li għadna kemm smajna hija mill-Vanġelu skont San Ġwan. Id-differenza bejn il-Vanġeli hija meta jpoġġu dan l-inċident ġara żgur, uħud mill-Vanġeli ipoġġuh propju qabel il-ġimgħa l-kbira, imma l-Vanġelu ta' San Ġwan, differenti mill-Vanġeli l-oħra, ipoġġi dan l-inċident ta' Ġesu li jirrabja ħafna fit-tempju fil-bidu ta' 3 snin li jagħmel jgħallem u jfejjaq u jippriedka. Aħna nieħdu ftit is-sinifikat profond
ġara żgur, eżatt meta ġara maħniex miftejjin fuqu, għax kull vanġelista jużah għal xi skop partikolari. Il-Vanġelu ta' San Ġwan li huwa l-iżjed wieħed li joqgħod attent ħafna għal meta saru l-affarijiet, għal kronoloġija, żmien u l-ħin, jgħidilna din ħaġa isu bdiet il-konflitt kbir bejn Ġesu u l-establishment reliġjuż ta' żmienu. Laħwa aħna faċli noqogħdu ngħidu xaru każa l-Fariżej, xaru każa l-Iskribi, imma il-Vanġelu smajnieh illum ġie mxandar għalija u għalik. Id-domanda li rridu nagħmlu hija, Ġesu, x'se jgħid lili illum? Jiena nista' nitkaża b'dawk li fit-tempju għamlu l-kummerċ, imma din il-kelma lili x'tgħidli? L-unet ħalli nieħdu silta bil-Vanġelu stess li tispjega għaliex Ġesu għamel li għamel, daħal fit-tempju, ra l-bejja u dawk li kienu qegħdin isarfu l-flus, qabad sawt, beda jaqleb l-imwejjed, insomma qabżitlu kif ngħidu aħna bil-Malti kif qedtilkom fil-bidu, irrabja ħafna. X'aħna għandna idea ta' Ġesu qisu ħafna ħelu hekk, Ġesu ħelu kważi tad-diabete ngħidlu jien, imma Ġesu kien ħelu kemm trid u kien qalbu tajba kemm trid u jgħidilna isemgħu minni għaxina ta' qalb ħelwa umli imma kienet taqbiżlu wkoll. Ovvjament tal-raġuni. Ir-raġuni kienet li ma setax jiflaħ li reliġjon issir kummerċ, xiġifieri, li inti tinnegozja ma' Alla. Meta għallimna nitolbu Ġesu għallimna ngħidulu hekk ara lil Alla, missierna li inti fis-smewwiet, jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int. Mhux ara ħanixtrilek xema, ħanamillek ma nafxiex u inti jaqdini imma. Dik nagħmlu aħna bejnietna aħna l-bnedmin. Jiena nixtri xi ħaġa nagħtik il-flus u inti tagħtini oġġett. U dik kienet il-mentalità tar-reliġjonijiet ta' żmien Ġesu. Li pratikament ir-reliġjon kienet kuntratt mal-Allat. Aħna nagħmlu pellegrinaġġ, għadha fostna llum dil ħaġa, nagħmlu weda, imma lill-Alla mbagħad irid jaqdina imqarri u rrebbaħni l-lotterija jew jagħmilli xi pjaċir. Aħna meta konna nistudjaw ilu ftit, ikun hemm xi suġġett traskurajtu ftit, u mbagħad lejlet l-eżami tibda tagħmel il-wedit mal-qaddisin kollha. Ħabib, forsi tiġik tajba u tgħidilha Santa Rita tal-Impossibbli, jew inkella jiena devot ħafna għax semmewni għalih għal San Ġuda tad-Dew, il-Kalkara wkoll hawn devozzjoni kbira le, għax dak tal-impossibbli wkoll. Imma tkun veru qed titlob l-impossibbli jekk ma studjajtx, qed tippretendi tgħaddi mill-eżami, u allura nixelu x-xema u nanna tagħmel il-fjuri lid-duluri biex jgħaddi mill-eżami. Imma jekk da ma studjax. Irid ikun veru tal-impossibbli l-qaddis biex jgħaddik jew inkella l-eżaminatur ma jkunx qed jara ċar. U Ġesu qed jipprova jippurifikana minn din reliġjon ta' tpartit. Inti tgħix ħajja tajba għaliex din ħajja tajba tagħmlek tassew kuntent u nies għax hija rrieda ta' Alla. Aħna fl-ewwel qari llum smajna is-silta mill-Eżodu li tagħtina l-10 kelmiet, l-10 kmandamenti. Imma nnutaw li fil-bidu tal-qari Alla jippreżenta lilu nnifsu bħala dak li jagħtina il-ħelsien. Alla tkellem u qal dan lill-poplu. Jiena hu l-mulej Alla tiegħek li ħriġtek mill-art tal-Eġittu, minn dar il-jasar.
Mela jien u Alla li tajtek il-ħelsien. Jekk tobdini, se tkun ħieles, se tkun ħielsa tassew. Affarik, għax Alla li qed jagħtik il-ħelsien tak ukoll il-libertà. Tgħidlu iwa u tgħidlu le. U Ġesu meta jirrabja, il-kelma jintuża fil-Vanġelu ta' San Ġwan hija il-ħeġġa għal darek fnitni. Ġesu jinfena għad-dar ta' Alla għalina bħala poplu tiegħu sa fuq is-salib. Infena kemm hu qawwi dan il-verb bil-Malti. Il-ħeġġa għal darek fnitni. Aħna fl-aħħar ta' dan ix-xahar se niċċelebraw il-mulej imsalla purxuxtat, imma nifmu li aħna kissirna it-tempju ta' ġismu u Alla reġa' bnieh, reġa' qajmu fi 3 ijiem. Għaliex meta jgħidilhom farku dan it-tempju u jiena nerġa' nibnieh fi 3 ijiem. Kienet jgħid għall-ġismu. Għall-ġisem li aħna kissirna fil-passjoni tiegħu u fuq is-salib u l-mulej tawna lura ħajr xoxt fil-misteru tal-għajt. Aħna dan Alla tagħna l-aħwa. Allura il-mulej nitolbuh biex ħenna lina jikkalma ftit, ma jirrabjax ħafna, jikkalma naqra. Imma jallimna biex meta nħarsu lejh mhux ninnegozjaw, imma ngħidulu ikun dak li trid inti kif fis-sema hekk da fl-art. U stess għallimna nitolbu għal ħobżna ta' kuljum. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Għalidna biex nitolbuh il-bżonnijiet tagħna, mela le. Imma mhux bit-partit, se jħoħsibek. Inti qiegħed u qiegħda f'idejn tajba. Inti tgħix ħajja tajba x'Alla se jagħtik il-premju, jew inkella tagħmel xi ħaġa biex jaqdik. Dak inkella tkun qed niżlu lil Alla mid-dinjità tiegħu. Ġesu llum qed jinsisti fuq id-dinjità kbira ta' Alla u d-dinjità tiegħi. Għax meta nbiħli lin-nifsi nintrema, imma jekk nintelaq f'idejh insib id-dinjità vera tiegħi. U hekk nitolbuh li dan ir-randan ikun għalina ta' tisfija, ta' purifikazzjoni. Allura l-kelma li Ġesu qal lin-nies ta' żmienu mingħajr ma noqogħdu nitkużaw magħhom fuqhom tottalina l-aħwa. Ejjew nitolbuh il-grazzja f'dan ir-randan li insaffu r-reliġjon tagħna billi nisimgħu il-kelma tiegħu u nersqu lejh bħala lajn tal-ħniena, imma li bil-verità tiegħu se jagħtina il-ħelsien. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-Missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art, dak kullu li jidher u dak li ma jidhirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu, ibn waħdini ta' Alla, imnissel minn Missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru, imnissel mhux magħmur, natura waħda mal-Missier u bih sar bniedem. Niżel mis-smewwiet għalina l-bnedmin u għall-fidwa tagħna. U ħal-ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marja Verġni u sar bniedem. Salbu ħalina bata taħt Ponzju Pilatu, mietu difnuh, u fi tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kodba mqazza. U tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-Missier u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel mill-ħajjin u mill-mejtin, u s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispiritu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-Missier u mill-Liben, li jum mweġġa fl-imkien mal-Missier u mal-Liben u li tkellem fom il-profeti. U fi knisja waħda, qaddisa, kattolika, apostolika, nistaqar mudija waħda l-mafra ta' dnubiet u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Ejjew irresqu t-talb tagħna quddiem il-mulej li jafna, juħsiebna
u jixtieqna nfittxu ir-rieda tiegħu. Nitolbuk mulej l-ewwel nett tal-Papa Franġisku biex il-mulej ikompli jagħtih dawl, erf, dosija u paċenzja. Nitolbu għal paċi fid-dinja, mod speċjali l-paċi fl-Ukrajina, l-paċi fil-Palestina, f'Iżrael, fl-Art Imqazza u f'kull fejn hemm il-konflitti u l-inġustizzji. Nitolbuk mulej is-saffi fina l-imħabba tiegħek għalina u l-imħabba tagħna lejk biex aħna ma nfittxux l-interessi tagħna imma li nagħmlu rida tiegħek. Nitolbu. L-istess ħin mulej nitolbuk tatina dak kollu li għandna bżonn fir-ruħ u fil-ġisem skont ir-rieda mqazza tiegħek. Nitolbu. Ilqa' mulej nitolbuk it-talb tagħna bl-interċessjoni ta' San Giuseppe u għamel li aħna nkunu marbutin ma' rida tiegħek b'qalb safja bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Taffi mulej il-korla tiegħek b'dan is-sagrifiċċju li sejrin nofrulek. U bħalma aħna qegħdin nitolbuk biex taħfrilna dnubietna, għajna biex naħfru lil min fost ħutna u ħati għalina bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom. Nerfgħu rubna l-fuq. Niżuħaj l-mulej Alla tagħna. Sewwa xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem ukoll imkien inrodulek ħajr.
bit-takkis ta' ġisimna, intrażżan fina drawwiet ħżiena, terfalna ruħna lejn is-sema, tqawwi fina drawwiet tajba u troddinna l-ħlas tal-ħajja ta' dejjem bi Kristu Sidna. Bih faħru l-kobor tiegħek l-anġli, iqimuk id-dominazzjonijiet, jitredu qudiemek is-setat. Il-kol ferħana jfaħruk is-smewwiet mas-serafini u l-qawwiet tas-sema. Flimkien ma tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li bil-qima intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-oli tas-smewwiet, minbirek min ġej f'isem il-mulej, osanna fl-oli tas-smewwiet. Qaddis tas-sewwint mulej, inti l-għajn ta' kull dusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħi bagħti ħal-ħobs ratti l-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla għal-kalċi reġerat il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha l-maħfra ta' dnubiet, ħamlu dan tifkira tiegħi. Dan l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mew tiegħek mulej, inxandru bil-fer l-qawmen tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rodulek ħajra xorġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistoqli. Mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Veġni Mqazzom Alla Marija, mal-Arus tagħha San Giuseppe, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberja tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamil li magħhom infaħruk u nsebħu Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla Missija li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu, kif għallimna ridna nagħmlu li ben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewwiet, jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrid, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-Apostli tiegħek, inħallilkom is-sliem nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslimu l-għaqda li intrid fiha inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin.
il-ġisem fl-imkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, ikunu jiswew l-inna li se nitqarnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħid nubiet ta' dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħid nubiet ta' dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħid nubiet ta' dinja għatina l-paċ. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj, bil-mewtijek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu, intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem għaddistijek eħlisni minn ħtieti kollha u minn kull ħasen. Żomni dejjem fidi lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li nitqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek. Ma tkunx il-kundanna tiegħi, iżda ħnina tiegħek tkun għalija ħarsin u l-fejqan ta' ruħi u ġismi. Danu l-ħaruf talla, danu li neħid nubiet tad-dinja, ħen dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa.
Mulej missier ta' Sidna Ġesu Kristu li qal li l-ħsad huwa kbir iżda l-ħaddiema huma ftit. Nitolbuk li tibgħat aktar ħaddiema għall-ħsad tiegħek. Għamel li żgħażagħ tagħna jkunu dejjem iktar ġenerużi għas-sejħa tiegħek. Imla l-ġenituri b'fidi b'imħabba u bi-spirtu tas-sagrifiċċju biex joffru lil uliedhom għas-servizz tiegħek u jifirħu meta xi ħadd minnhom ikun imsejjaħ għal ħajja konsagrata lilek. B'imlek Ġesu Kristu Sidna. Amen. Nitolbu. Ħadna mulej ir-ran tal-ħwejjeġ tas-sema li għadhom moħbijin għal għajnejna u sa minn din l-art imtlejna bikel spiritwali. Biċċa kontana jitolbuk biex dak li qiegħed iseħħ ġewwa fina taħt il-velu tal-misteru nwettquh bl-emejjel tajba tagħna bi Kristu Sidna. Resqin lejn nofs ir-randan qed norbqu ħafna u ġirja kbira lejn il-ġimgħa kbira, qed nieħu pjaċir ninnota li bdejna nagħmlu is-sinjal tas-salib mixol fil-galleriji fit-twieqi tagħna, fl-ambjenti pubbliċi tagħna. Din hija tradizzjoni sabiħa, ħafna. Huwa iż-żmien li nibdew narmaw għall-ġimgħa l-kbira. Nixtieq ukoll infaħħar nirringrazzja lil kull min jagħmel ħafna inizjattivi għall-ġimgħa kbira, ħafna żgħażagħ, ħafna adulti li organizzaw anke il-wirjiet tal-vari tal-ġimgħa kbira u jagħmlu l-imwejjed tal-appostli. Dawn huma tradizzjonijiet sbieħ tar-randan li jagħtuna s-sinifikat profond tal-festi kbar li se niċċelebraw. Kelma ta' inkoraġġament u anke kelma ta' apprezzament. U tkun xi ħaġa sabiħa lina wkoll li daw in-nies nagħmluhom il-kuraġġ u mmorru nżuruhom. Għax dak li jkun wara dak ix-xogħol kollu li jkun għamel jieħu pjaċir li dak li jkun imur u inti bla ma trid tidħol fl-ispirtu ta' daw il-ġranet. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Grazzi kbira lil-kor. Grazzi kbira l-katekisti li ġabu tfal anke dawk li se jitħejjew għall-ewwel tqarbina u fuq kollox grazzi lill-Kappillan Father Brian. Grazzi lilkom ukoll għażiż parroċċjani tal-parroċċja tal-Kalkar. Il-mulej magħkom tassew u jtolbu għalina, napprezza. Im Haupt die Witwe
Wasalna fit-tmiem il-quddiesa tal-lum mill-Knisja Parrokjali ta' San Giuseppe fil-Kalkara. Fl-1890 bdiet tinbena knisja dedikata lil dan il-qaddis. 7 snin wara, din il-lokalità saret parroċċa. Sfortunatament, din il-knisja ġarfet bil-bombi fil-gwerra fl-1942. Floka inbniet knisja f'post aktar ċentrali li tbirket fl-1952 u ġiet ikkonsagrata sentejn wara. Il-komunità parrokjali tal-Kalkara, għalkemm popolazzjoni żgħira, testendi fuq medda ta' art kemm xejn kbira. Minn barra pastorali ordinarja, il-parroċċa toffri formazzjoni kateketika ta' tfal, djakonija u diversi laqgħat għal setturi differenti fosthom dawk pastorali mal-adolescenti. Gruppi oħra ta' formazzjoni spiritwali u anki biblika jiltaqgħu b'mod regolari fil-Kappella tas-Salvatur. Filwaqt li nirringrazzjawkom tal-li naqadtu magħna għal din iċ-ċelebrazzjoni, infakrukom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha fis-soċjetà huwa mistieden jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta. Aktar dettalji ssibuhom fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Nawguralkom il-jum it-tajjeb.